Kapitlu 6. L-uffiċċju l-kbir safa mudlam. Il-bord il-kbir li jinġieb apposta fil-kamra ma bedix iħalli id-dawl mit-tieqa jidħol sa ġewwa. Bord kbir jippermettilek tara l-affarijiet aħjar. U huma hekk ridu jaraw l-istampa kollha. Ridu jippjanaw pass se jiġri. F'nofs il-ħafna karti mwaħla kien hemm ritratt ta' wiċċ. Ma kienx diffiċli biex isibuh dan ir-ritratt bħal dan. Quddiem dan il-bord kien hemm żewġ figuri. Wieħed f'wiċċu mħasseb u l-ieħor bħarsa determinata bis-sigarru f'ħalqu. Fil-pront daq it-telefon. Tas-sigarru qabad ir-receiver bla telf ta' żmien. Kien ilu jistenna din it-telefonata u fl-aħħar waslet. Der kontent u malajr wassal l-aħbar lil taħdejh li kien għadu jiċċassa lejn il-bord. Ftit binjiet il-bogħod, żagħżugħ b'xagħru mgerfxa, poġġa ir-receiver tat-telefon f'postu. Dan ukoll kellu ħarsa determinata fuq wiċċu. Millum il-qudiem l-affarijiet se jinbidlu. Beda jaħseb iż-żagħżugħ. L-affarijiet se jinbidlu. Kapitlu 7. Rick qam kemm xejn aktar kmieni mis-soltu. Kien eċċitat ħafna u fl-istess ħin kurjuż kif se tiżvolġi l-ġurnata. Mis-sodda tiegħu baqa' sejjer dritt lejn il-kamra tas-sodda ta' missieru. Rick sab lil George imqajjem bil-qiegħda qrib il-mejda antika li kellu miksija kamla f'kamartu. Dan x'kien qom daqshekk kmieni, Rick? Rick żamm f'moħħu li l-missieru ma jgħidlux bix-xogħol il-ġdid li se jibda jagħmel. Għandi biċċa xogħol għand Paul, pa. Ma kienx jaf kemm kien se jdum għaddej b'din il-gidba, imma issa ma setax jaħseb fi triq oħra. Rick dar biex jitlaq il-barra, iżda qabel ħareġ sema lill-missieru jgedwet. Kulħadd kien jgħira lija jarawni dieħel ma' mara eżgħar minni. George kellu ritratt xkejken u antik f'idu. Rick intefa' mal-koxxa tal-bieb iħares lejn missieru. Ma rridx ipoġġi għax jaf li jekk jibdew ir-rakkonti ta' missieru dwar ommu kien ikollu jibqa' hemm għal sija sħiħa. U llum kellu fejn imur. Kienet mara sabiħa il-mama Rick. L-isbaħ mara li qatt rajt, kompla George bliħnu miksur u bajnejh ħomor. Jiena anzjan u għadni mferfer u ommok miskina kellha tħallina fl-aħjar ta' ħajjita. Għajnen George ma felħux iżommu dmuħ kollu li jinġema fihom u beda jolfoq bil-biki qisu tarbija. Rick kien sema ħafna fuq ommu, fuq kemm kienet ħabrieka u ġeneruża u tkompli ma' kulħadd. Missieru kien jaċċenna l-aktar fuq kemm kienet mara kompluta u sabiħa. Rick kien jiftakara, imma kien għadu tifel. U ġieli meta jħares lejn xi ritratt antik jiffissa għajnejh fuq wiċċa u jipprova jiftakar kif kien leħinha u l-mod kif kienet titkellem. Rick ħareġ il-barra mill-kamra bla kliem. Imbagħad mid-dar beda miexi lejn l-uffiċċju tas-surrapa. Kien diġà infurmhom b'telefonata bid-deċiżjoni tiegħu. Issa kull ma kien jonqos kien li jibda l-ewwel biċċa xogħol li kellu. Kevin kien ordna li qabel ma jiġi Rick jinħareġ il-bord li iddaħħal fil-kamra biex l-uffiċċju jerġa' jieħu d-dawl. Kien Frank li jafża lil Kevin bil-wasla ta' Rick. Wasal boss! Kevin kellu pjan sħiħ f'moħħu u biex ma jinsa xejn kiteb skoss noti fuq il-pala ta' idu. Dan kien vizzju ta' Kevin li ilu jagħmlu minn mindu kien is-sekondarja. Bonġu Rick! Kont konvint li ġej għax-xogħol u li ma kontx se tirrifjuta, kompla l-editur.
Rick qabes kwiet. Għandi bżonn il-flus u r-rapa. Bħalissa m'għandix ħafna għażla. Mela tridx nibda nispjegalek ħalli ma nitilfux ħin qabes mill-ġenb Frank li s'issa kien għadu ma tkellimx. Frank ħareġ ritratt minn ġo envelope u poġġih fuq il-mejda quddiem Rick. Qiegħed tarfu dan ir-restorant? Iva, naf li hu. Diffiċli ma tkunx taf bih, pjuttost famuż. Kevin kompla. Inti kieku x'timmaġina li jista' jiġri f'restorant biex ikollok storja tajba għall-gazzetta. Nassumi xi ħaġa relatata mal-ikel. Forsi ikel ħażin? Le, Rick. Aħseb f'affarijiet aktar muqżiża fl-ikel. Ma nafx ta' ħmieġ. Mingħajr ma qal xejn, Frank kollha kaxxaġġ kejkna fuq il-mejda u minna ħareġ vażett trasparenti tal-ħġieġ li b'dak li kien fih aktar kont taħsbu kannella. Rick ma kienx ċert u jara sew. Kellu jkunu l-ħoss ta' tqarmiġ fil-vażett u xi antenni biex jinduna eżatt lejn xiex kien qiegħed iħares. Wirdien? Trid nitfal wirdien fl-ikel tan-nies? Staqsa maħsud Rick. Kevin faqqa daħka kbira. Mhux storja tajba jew wirdien fil-platti tal-aktar ristorant famuż f'Malta. Ma kienx hemm dubju, storja bħal din żgur twassal sal-faċċati tal-gazzetti. U kif se jirnexxieli nitfal wirdien fil-platti mingħajr ma ninqabad? U tibżax Rick, ħsibna għal kollox, qallu Frank. Minn basket kbir ħareġ uniformi pulita, sewda bħal tal-waiters li jaħdmu f'restoranti lussużi. Din għandha tiġik sew, kompla Frank, waqt li newwillu beġġ kulur id-deb bl-isem Matthew imnaqqax fuqha. Rick baqa' ċassat. Dawn vera ħasbu għal kollox. X'ħin qabes taqsa Rick. Kevin qabbat is-sigarru u neħħad bis-sima li kellu fuq fommu. Il-ħin Rick huwa importanti ħafna. Ħanajdlek darba u ifhimni sew. Il-gazzetta tagħna tipprintja fil-11:30 ta' bil-lejl. Huwa estremament importanti li tinformana b'dak li jkun ġara qabel dak il-ħin. Qed tifhem sew? Qabel ma jsir il-ħin. Mingħajr ma tkellem, Rick għamel sinjal brasu li kien qiegħed isegwi u jifhem kollox. Importanti wkoll, kompla Frank, li tieħu ritratti tajbin tal-paniku, tal-wirdien. Kull ma tista' tieħu li hu relevanti għan-nies ġibu. Wara li qallu hekk, Frank newwillu kamera tar-ritratti u mobile. Il-mobile biex iżżommna informati. Dejjem irridu nkunu f'kuntatt miegħek. Tgħallem użaħ sew u ibad biss jekk tkun waħdek. Il-bqija nikkomunikaw miegħek aħna. Rick ipprova jassorbi dak kollu li kienu qalulu. Il-mobile jaf tkun problema biex jifhem ftit kif jiffunzjona, imma kien determinat li b'xi mod jaqbad irkabtu. Qed nifhem, ħalli fidi, qalilhom. Iż-żagħżugħ qam ħalli jirħila l-barra. Minn warajh qabes Kevin. Resaq qrib tiegħu u poġġilu fidu karta ta' 100 euro. Tinsiex Rick, kollox irid ikun lest qabel il-11:30. Jekk iddum aktar, l-istorja ma ssirx. Tħabbilx rasek, sur rabba. Għada ikollok storja tajba. U hemm jintemm kapitlu 7.